Diversi persuni li għandhom għall-qalbhom l-industrija tal-art u tad-divertiment jinsabu mweġġajm dak li qed isir fil-konfront tagħhom fejn qed iħossuhom trattati inqas minn ħadd ieħor. Fid-dawlta dan f'post fuq il-midja soċjali il-President tal-MIA Howard Keat flimkien ma' qatta personalitajiet u persuni li jaħdmu f'dan is-settur kidbu li s-sibt filgħodu fl-10 nof se jkunu l-Belt Valletta quddiem il-Parlament bi plakka f'idejhom illi tgħid daqshekk diskriminazzjoni għall-arti u d-divertiment. Dan se jagħmluh għax jemmnu fid-drittijiet tal-art u l-ħaddiema kollha ta' din industrija tant sabiħa, industrija li ġiet demonizzata globalment b'Malta tispiċċa maħkuma minn narrattiva ta' ifred u saltan. Howard Keat qal li bħala President tal-MIA fassa l-pjan bi tliet azzjoni distinti li se jittieħdu għal intwera biċ-ċar li s-settur li rappreżenta ġew għal darba oħra diskriminati. Ma' din il-protesta simbolika se jingħaqdu numru ta' artisti DJs u kantanti fossom Ira Losco u Tenixja. Fl-ħajjim l-MIA applikat għal permess sabiex issir dimostrazzjoni, iżda dan il-permess ma ħarriġ mill-awtoritajiet konċernati. U għalhekk saret konferenza virtwali fejn persuni li jaħdmu f'din l-industrija esprimew it-tħassib u weġġat tagħhom li qed jiġu trattati b'dan il-mod. Il-Gvern għadu s'issa ma preżenta ebda pjan għall-industrija tad-divertiment u ħadd għadu ma jaf kif dawn il-ħaddiema se jkun qed joħorġu mid-daqqa tal-pandemija. Għalkemm issa il-Ministru tal-Kultura Jose Herrera qed jgħid li rrid jgħaddi xahar u nofs biex ikollna xi forma ta' indikazzjoni fuq data. Intant l-aqda gażini tal-banda fis-sarija qalet li tinsab urtata bil-ġemgħat sa nies li deru l-ħamis filgħaxija fil-Ħamrun. Saru tgħid l-Isqarrija l-aqda tal-banet qed tappella biex l-awtoritajiet jikkunsidraw li jsiru ċelebrazzjonijiet esterni tal-festi b'mod ridott.